Is-sensina kotba soċjalisti f'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-Qormi għandhom pjaċiri ħabru li l-Prim-Ministru Joseph Muscat se jikxef plakka kommemorattiva li tfakkar it-tħaġġir ta' Manuel Dimek fal-Qormi. Din il-ġajja seħħet mal-mit sena ilu fil-21 ta' Jannar tal-1912. F'dan il-jum, Dimek għamel sejħa sabiex ilaqqa n-nies f'sala fi triq Santa Katerina għal-Qormi. Dawn xewxu l-nies biex ikeċċu l-Dimek u l-isħabu mir-raħal billi jassedjawhom bil-ġebel. Għalhekk Dimek ġie ferut serjament irnixxilu jaħrab lejn il-wiet, jaqbad it-tram u jerħila għall-ħamrun. Hemmhekk ukoll, fi Pjazza ta' Fradigu, il-kappillan tal-post ġabar xi nies biex jinsulentaw u jaqbdu f'Dimek. Kollu dem u bi ħwejġhom qatta u ħarbilhom u telaq lejn daru f'taslima. L-attività s-sir ħal-Qormi fi triq il-Kbira, rib il-Knisja ta' San George. Tibda fil-11:30 ta' filgħodu. Il-plakka kommemorattiva se titqiegħed eżattament fil-mogħdija li kien ħaddimek dakinhar biex jaħrab mill-ġebel tan-nies imxewxin. Waqt l-attività se jiġi uffiċjalment maħruġ il-ktieb ta' studji Manuel Dimek il-bieraħ illum għada. Editjat minn Dr. Mark Montebello. Din hija ġabra ta' kitbiet dwar Manuel Dimek. Il-kitbiet jisħarġu bosta aspetti mill-personalità, il-ħsieb u żminijiet ta' Dimek. X'edukatur kien? X'i spiritualità kellu? Kif kien jaħsibha fuq l-identità tal-Maltin u ta' popli oħra? X'relazzjoni kellu mas-seta? Kif uża l-medja ta' żmienu? Kif kien iħares lejn in-nisa u l-emanċipazzjoni tagħhom? X'soċjaliżmu kien ħaddan? X'rabta kellu mat-teatru? Kif saret ir-riċerka dwaru? Dawn huma ħut mill-mistoqsijiet siewja li jiġu mwieġba f'dan il-ktieb. Il-kitbiet li huma kollha xogħol ta' persuni esperti fl-oqsma tagħhom iduru dawra sew ma' Dimek u jfittxu li jifmu aktar fil-ħiliet u l-limitazzjonijiet li kellu. Din l-ewwel darba li qiegħda tiġi mxandra kollezzjoni bħal din. F'janni fisa trid tiftħinna toroq oħrajn ħalli l-istudju ta' Dimek jikbru u jitkattru. Meta nifhmu l-birħa ħjar, nejxu l-lum tagħna b'mod isbaħ u nilqgħu baktar ħila u qlubija għall-għada. Il-pubbliku huwa mistieden li attendi.